taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trita tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Kont sabiħa bużnan. U llum ġejt ħdejk biex naqralek ktieb jena, l-akbar għallim. Darba waħda kien hemm għallim xwejjaħ li kien maħbub mir-raħal kollu. Matul is-snin li qatt jgħallem fl-iskola tar-raħal, huwa ltaqa' ma' ħafna u ħafna tfal li ma' żmien saru kbar. Flaxijiet, hekk kif ix-xemx tkun bdiet nieżla wara l-bini dejjem tiela, dawn il-kbar bdew jieħdu tfal tagħhom fid-dar xkejkna tal-għalliem biex jgħallimhom jaqraw u jiktbu. It-tfal kienet l-għaxqa tagħhom imorru għand l-għalliem. L-għalliem kienet l-għaxqa tiegħu joqgħod jaqra l-poeżiji u l-istejjer lit-tfal. It-tfal kienu jduru aqoċċa madwar l-għalliem, jisimgħu l-poeżiji u l-istejjer li kien jikteb għalihom. Fl-aħħar, l-għalliem kien jagħtihom rigal. Ġieli xi ktieb minn tiegħu u ġieli xi stampa li jkun pinġa. Imma t-tfal mhux dejjem kienu joqogħdu attenti għal dak li jkun qiegħed jaqra l-għalliem xwejjaħ. Meta l-kelb tiegħu kien jisma' xi ħoss stramb ġej mit-triq, kien jibda jinbaħ, jaqbes u jogħla jisumolla. It-tfal imqarbin kienu jqumu minn fuq is-siġġu u jibdew jagħmlu bħalu. Imma l-għalliem ma kienx jirrabja għax kien iħobb ħafna lit-tfal u għax kien iħobb ħafna wkoll lil-ċerbru. Dan il-kelb xkejken u mberfel li malajr kienet taqbiżlu ċ-ċinga. ċerbru kien jibqa' jimmolla sakemm bil-kalma kollha l-għalliem xwejjaħ kien jerfgħu bil-mod u jżommu bil-qeda fuqu. Malli kien jibda jmelsu minn fuq rasu għal fuq daru, ċerbru kien jikkalma u miegħu jikkalmaw it-tfal. Darba waħda, l-għalliem qal lill-istudenti tiegħu: "Tfal, illum mhux se naqralkom poeżija, illum intom se tiktbu waħda." Filwaqt li beda jqassam karta u lapes lil kull wieħed u waħda minnhom. Kien hemm xi tfal li wiċċhom xel, oħrajn ma kinux jafu se jaqbdu jagħmlu. Tinkwetawx tfal, iktbu li tridu, anke kelma tkun biżżejjed. Min irid jista' jpinġi wkoll. Malajr waqa' silenzju kbir fil-kamra, kulħadd kien miġbur iħarbex fuq il-karta. Min qatt mal-art, min baqa' fuq is-siġġu, min intefa' fuq is-sufan u kien hemm ukoll min resaq lejn l-iskrivanija tal-għalliem biex iħażżes fuq il-karta bil-kumdità. Xi tfal kienu qegħdin jiktbu versi dwar ommhom, dwar Ġesu, dwar annimali, u oħrajn bdew ipinġu xi nisbieħ tal-kampanja. Iżda s-silenzju ma damx wisq. ċerbru dar jinħasad u beda jinbaħ, inbieħ itarrax. Hekk kif it-tfal kienu se jqumu kollha biex jibdew jaqbżu jolew ma' ċerbru, l-għalliem fetaħ idejh beraħ u qalilhom: "Stennew, tersqux fin-nofs." It-tfal bdew. ċerbru biss baqa' jimmolla u jinbaħ filwaqt li ħares lejn tikka sewda f'nofs il-kamra. L-għalliem xwejjaħ niżel għall-kub tejh ma' ġenb il-kelb. Tinkwetax ċe, dak dudu żgħir mhux se jweġġana, aħna nistgħu nweġġawh. Waqt li qal dan il-kliem ġabar id-dudu u żammu f'idu magħluqa. Ħajkolli nħallik bużnan, għax illum ma nafx kien wasal kmieni x-xufier. Ċaw!